Żewġ Bulgari ta' 28 sena ġew ikkundannati 5 snin ħabs bejniethom wara li l-Pulizija rnexxielha tkisser ċirku ta' kriminalità ta' Serq bi vjolenza minn ħwienet Ġwann u l-Mellieħa. Marin Stojanov Minev u Ivan Georgi Gjurov ammettew l-akkużi miġjuba kontra tagħhom. Iż-żewġ żgħażagħ ġew arrestati mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit waqt ronda li saret fi triq Miklanton vassal li f'San Ġiljan. Huma twaqfu mill-Pulizija f'karozza tal-għamla Hyundai i20 li deret suspettuża. Waqt fiċċija li saret fil-vettura tagħhom, il-Pulizija sabu bosta għodda li jintużaw sabiex jiġu żgassati s-sellatura u l-Pulizija sabu wkoll barklavi u oġġetti oħra. Fil-qorti ngħad li ż-żewġ Bulgari kienu għadhom kemm ippruvaw jisirqu iżda s-serqa fallitilhom. Fl-investigazzjonijiet tagħhom il-Pulizija mmexxija mill-ispetturi Fabian Fleri u Lajden Zammit waslu sabiex solvew 3 serqiet oħra li għamlu l-akkużati. Marin Stojanov Minev ġie mixli b'attentat ta' serqa fil-21 ta' Ottubru li għadda, kif ukoll fl-ewwel ta' Ottubru meta sera aktar minn €2300 mill-massage parlor tal-isem ta' Heaven's Gate li jinsab f'San Ġiljan. U ġimix li wkoll li żemm xi persuni kontra r-ridda tagħhom. Sa dan it-tant l-akkużat ġimix li wkoll li fl-20 ta' Lulju ta' 3 snin ilu seraq mal-€4,000 waqt hold-up mill-ħanut tal-lob EasyBet li jinsab f'San Ġwann. L-akkużat li tressaq il-qorti b'qimis nofsa miftuħa, bidu l-ħin kollu fil-but u mingħajr ebda emozzjoni. Ammetta mill-ewwel l-akkużi miġjuba kontra tiegħu u ġie kkundannat 3 snin ħabs wara li l-qorti preseduta mill-Maġistrat Neville Camilleri staqsietu jekk ridx jikkonsidra l-ammissjoni tiegħu. Aktar tard tressa Ivan Georgi Gjurov li jaħdem bħala tattoo artist fejn huwa ġie kkundannat sentejn ħabs wara li nstabħat li seraq ma' €8,000 mill-Mambo Beach Club fl-Armier. Il-każ seħħ nhar l-20 ta' Wissu li għadda. Għal Minev deru l-avukati Charlon Guder u Xazuga Navi, waqt li għal Ivan Georgi fderet l-avukat Leontin Kalleja.